f'ħafna lokalitajiet hemm bosta shelters li tul it-tieni gwerra dinjija kienu jagħtu kien lil eluf ta' Maltin mill-qilla tal-bombi tal-qawwiet tal-assi. F'shelter viċin il-Knisja tal-Madonna tal-Ħniena fiż-Żejtun fejn tiddomina l-ħemda iltqajna ma' Jonah Juice, mara li f'dara hemm shelter li milux tnaddaf u nstabu oġġetti li jitfgħu dawl lil mill-gwerra li fiha Malta kienet taħt in-nar. Hija ddeskrivit is-sejba ta' dan ix-shelter li għal xi żmien kien intradam. Bdejna nfittxu ħaffirna l-art hawnhekk u x-xieħ ċakont kien jgħidi li qiegħed x'imkien u mbagħad ir-raġel tat-tifla kien tefa' ġebbla u qal jew qiegħed għax taf inti tisma' l-ekow tal-ġebbla nieżla. Is-Sinjura Juice spjegat ma' dan l-istazzjon kif it-tiju ta' żewġa li damet tikkuraha għal żmien kien jirrakkontala kif qalb id-daqq tas-sireni, ix-xita ta' bombi u bejn ġirja oħra minn u lejn xertel għexieren ta' eluf ta' Maltin batew il-ġuħ u l-aks. Darba kien irrakkontali u ma kontx nemmnu jiena, tant kien hawn ġuħ li darba ma kellhomx jiklu, kienet kemm tmut xi hawn majjal u għallhom jħammu naqlaħħa tawni kull minna, ġifieri titqażżiżallhom, però naħseb jien l-aks li kien hawn. Għal xi żmien Ġakont Gravina, it-siju tar-raġel ta' Jonah Juice, għatta ftit ta' żmien id-Dardanelli mal-Baħar l-Iswed waqt l-ewwel gwerra dinjija fejn minn hemm ġab diversi oġġetti fosthom arloġġ li kien mogħti lilu minn suldat li miet fil-gwerra. Jonah Juice spjegat li fil-Knisja tal-Ħniena li kien hemm viċin ix-shelter kienu stazzjonati diversi soldati Ingliżi u lil qarib ta' Jonah Juice kienu jtuħ diversi oġġetti fosthom biċċa pjanċa ta' ajruplan li minna ġie maħdum inkwatru tal-qalb ta' Ġesu li meta reġa' nfetaħ ix-shelter instab hemm. U maħdum fuq pjanċa ta' ajruplan. Infatti pjanċa taqliben minn number u kien qalli ju għandek pjanċa ta' ajruplan. Amma meta kien jgħidi bħal mhux ma kontx nemmnu ta' imma kont ngħid possibbli. Lil Jonah Juice sellimnila hekk kif riġna mix-shelter u hi ma naqsitx milli ġġannat dawn il-memorji tax-shelter ma' ċirkostanzi straordinarji li qed ngħixu llum minħabba l-imxija. Fil-fatt hija saħqet li llum ix-shelter tagħna huwa d-dar li żommna sikuri ġewwa biex ma nimirdux bil-coronavirus.